Ir-riżultati għal Partit Nazzjonalista huma ta' tħassib. Konklużjoni ċara tal-editorjal tal-Malta Today li l-ħadd li għadda ppubblikat stħarriġ tal-opinjoni pubblika. Stħarriġ li l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech u dawk li poġġoh fil-kariga ppruvaw ipinġuh bħala xi ħaġa pożittiva. Iżda l-analiżi tal-Malta Today kienet ċara kristall. Il-Partit Nazzjonalista mu jirnexxielu jirbaħ xejn mit-territorju li tilef fl-2013 u l-2017 għall-editorjal tal-Malta Today li jinnota kif qabel kull elezzjoni wieħed jistenna li d-differenza fil-fiduċja bejn il-mexxejja tibqa' tonqos. Filwaqt li jinnota li f'dan l-istħarriġ ma ġrax, l-editorjal tal-Malta Today qal kemm kienet korretta l-kandidat Rosalind Borscht-Knight li ħarġet tajt li l-Partit Nazzjonalista għandu l-problemi u li għandu jieqaf idoq l-istess diska. Fost ir-raġunijiet li semmew fl-editorjal u kif sallum il-Partit Nazzjonalista mhux jidher bħala gvern alternattiv. Mhux biss għax m'għandux nies ġodda iżda lanqas politika ġdida. L-editur tal-Malta Today jinnota wkoll kif il-Partit Nazzjonalista ma jistax jibqa' jwaħħal f'dawk li telquh għat-telfiet tal-2013 u l-2017. Persuni li skont Bernard Grech nhar il-ħadd li għadda għandhom jirrehabilitaw ruhom biex ikunu jistgħu jidħlu lura fil-Partit Nazzjonalista. Mal-istħarriġ tal-Malta Today il-ħadd li għadda kien ippubblikat ukoll wieħed tat-torċa anki jekk il-Maltin komplow juru fiduċja fil-Prim Ministru Roberta Bela u l-Partit Laburista, Bernard Grech ħareġ jgħid li kuntent. Minħat jew il-Prim Ministru qalu l-obbligu tal-Partit Laburista u dak li jibqa' jkun viċin in-nies u jisma' lil minhu imweġġa'. Fl-istess waqt iżda rridu nibqgħu viċin in-nies. Ma nistgħu inħallu l-ebda numri li tikbrilna rasna għaliex dak ikun l-ikbar żball li qatt nistgħu nagħmlu. Rridu nibqgħu viċin in-nies. Nifhem li għad hemm min huwa muġuħ u hemm weġġat li rridu nindirizzawhom.